Il-Gvern permezz tal-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis ħabbar kif id-dokumenti fil-qrati se jkunu qed jinqelbu b'mod diġitali. Dan hekk kif matul din is-sena id-dokumenti li hemm fil-qorti se jkunu skenjati. F'konferenza l-aħbarijiet il-Ministru Edward Zammit Lewis qal li dan il-proċess huwa parti mill-istrateġija tal-qalba diġitali fil-qrati Maltin li din saret flimkien mat-tekniċi tal-Kummissjoni Ewropea u l-Kunsil tal-Ewropa. Il-Ministru Zammit Lewis sostna kif dan il-proċess għandu diversi vantaġġi fosthom dawk li se jkun hemm inqas karti u inqas burokrazija fost oħrajn. Li qed nagħmlu huwa li jkollna ġustizzja f'dal każ fil-proċess kriminali li jkollna dokumenti mhux iktar biss fil-files però skenjati elettronikament available għall-Maġistrat, għall-Avukat Ġenerali kif ukoll għad-Difiża. U dan biex naslu bil-provi li jkollna ġustizzja iktar effettiva, aċċessibbli għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin kollha kif ukoll iktar effiċjenti. Waqt din il-konferenza l-aħbarijiet il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija għas-Servizz tal-Qorti, Eunice Grek Fiorini, qalet kif id-dokumenti fil-qorti se jkunu aktar siguri permezz ta' din is-sistema. F'preżentazzjoni ir-Reġistratur tal-Qorti Franklin Kallejja spjega f'dan il-proċess mistenni jdum madwar sena u qal kif inġabu 5 scanners sabiex id-dokumenti jkunu skenjati.